qed tisħon il-qija fil-Partit Nazzjonalista b'Simon Busuttil kostret li jsejjaħ grupp parlamentari b'urġenza għal matul il-jum ta' tlieta. Grupp parlamentari li kien żvelat mill-portal one.com.mt. Matul din il-laqa, Simon Busuttil mistenni jitlob lil grupp parlamentari jekk għadx għandhom fiduċja fih u jgħidilhom biex dawk li mhux lesti jisfidaw f'dan il-perjodu għandhom jibqgħu bħalhom magħluq sal-elezzjoni ġenerali. Dan għaliex Simon Busuttil u l-ftit nies ta' madwaru jinsabu inkwetati ferm li qiegħda tikber il-pressjoni biex hu jitneħħa minn kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan l-inkwiet laħaq livelli bla preċedenti l-ħadd meta il-kulħadd ippubblikat rapport li qed jiġi kkunsidrat bħala preċiż ħafna b'informazzjoni sensittiva interna mill-Partit Nazzjonalista. Matul il-ġurnata bdew jiċċirkolaw messaġġi fi gruppi ristretti tal-WhatsApp u aktar tard kien hemm posts fuq Facebook. Fil-waqt li n-nies ta' Simon Busuttil ma tantx kienu sorpriżi b'messaġġ ta' Edwin Vassallo u ma jinsabu aktar irrabjati għal Jason Azzopardi. Dan għaliex Azzopardi sempliċiment mexxa l qudiem messaġġ ta' ħaddieħor dwar tmexxija, b'mod li jista' joħroġ minnu billi jgħid li ma kienx qed jirreferi għal Simon Busuttil. Iżdu ċar internament li Jason Azzopardi kellu lil Simon Busuttil fil-mira tiegħu. Simon Busuttil issa mistenni saqsi lil Jason Azzopardi jkunu fuq quddiem fid-difiża tiegħu, bl-idea li jekk ma jagħmilx dan ikunu l-ewwel li laqata malli toħroġ xi ħaġa fuqu. In-nies ta' Simon Busuttil iridu li l-membri parlamentari joħorġu wonqhom għall-kap matul il-festi tal-Indipendenza. Din l-aħbar esklusiva kienet żvelata fuq one.com.mt għal-ħabta tal-11 ta' 2 filgħodu. Hemm ħabbarna li l-Partit Nazzjonalista kien biħsibu jgħid lil mezzi tax-xandir illi l-laqgħa tal-grupp parlamentari kienet dwar investigazzjoni dwar visas, bit-tama illi ma joħroġ il-vera suġġett ta' din il-laqgħa interna. Fil-fatt lanqas kienet għaddiet nofsija li l-Partit Nazzjonalista ma ħareġ stqarrija li fiha konferma dan it-tarif. Qal li l-kap tal-Partit Nazzjonalista qed isejjaħ laqgħa tal-grupp parlamentari biex matula jiġu diskussi dawn l-aħħar żviluppi. Xi ħaġa li ġabet ir-reazzjoni tal-Gvern li qal li l-kap tal-Oppożizzjoni jrid ibellaħħa li sejjaħ laqgħa tal-grupp parlamentari b'urġenza minħabba gidba li ħoloqu stess, dan meta huwa fatt magħruf li din il-laqgħa kellha tissejjaħ minħabba s-sitwazzjoni dejjem aktar prekarja tal-pożizzjoni tiegħu. Intant l-imkejjen tagħna fl-ola strutturi tal-Partit Nazzjonalista matul il-jum infurmawna li qabel il-grupp parlamentari ta' nhar il-tlieta Simon Busuttil laqqa l-ogħla uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista f'lukanda ewlenija fil-Furjana. Hawnhekk tlabna l-ewwel reazzjoni tal-Kap Nazzjonalista. Dr. Busuttil, hemm min iddeskrivik bħala l-ikbar diżappunt, x'tikkummenta? Kellna laqgħa interessanti ħafna ta' tmexxija llum tal-partit fejn bdejna niddiskutu tħejjiet tagħna l-elezzjoni ġenerali. Grima ddeskrivik bħala l-ikbar diżappunt. Komment, inti l-ikbar diżappunt qalulek.